Distributur tas-sigaretti tal-kutrabandu se jitressa l-qorti fil-jiem li ġejjin wara li uffiċjali ta' dwana qabduh fil-fatt ibih ma' 32,000 sigaretta tal-kutrabandu f'garaxx li jinsab f'San Ġwan Tuxa f'Bormla. Id-dwana qalet li d-distributur inqabad fil-fatt wara sigħat twal ta' osservazzjoni. Instab li fil-van tiegħu kellu 31,000 sigaretta tal-kutrabandu. Kemm is-sigaretti u kemm il-van ġew ikkonfiskati mid-dwana. It-tfittxija intensifikat fir-residenza tiegħu minn fejn ġew elevati 860 sigaretti oħor tal-kutrabandu. Id-dwana qalet li komplit bit-tfittxija tagħha anzit il-garaxx f'San Ġwan Tuxa f'Bormla fejn instabu 5,000 sigaretta tal-kutrabandu. Jirriżulta minn rapporti li waslu għand id-dwana mill-pubbliku li mill-istess garaxx kien isir beħ regolari ta' dawn is-sigaretti. Intant, spezzjonijiet oħra li saru f'diversi nħawi fosthom fi ħwienet tal-Merċa f'Ħażabbar u f'San Ġiljan waslu għal qabda totali ta' ftit aktar minn 47,000 sigaretta tal-kutrabandu, 130 litru nbit li ma kienx tħallset taxxa tas-sisa fuqu u kwantità mdaqsa ta' basktijiet tal-plastik li fuqhom ma kienx tħallset it-taxxa tas-sisa. Il-basktijiet instabu għand erba' bejjija tal-monti fis-suq ta' Marsa Xlokk. Id-Dipartiment ta' Dwana tenna li l-kutrabandu huwa rejat kriminali serju ħafna li f'każ taħtija quddiem il-qorti iġor miegħu multi ħorox u saħansitra pjena ta' ħabs.